Il-btajjel tal-għid u l-ġimgħa mqazza komplew jqajmu l-ekonomija Għawdxija hekk kif numru kbir ta' Maltin u turisti rħewla lejn din il-gżira sabiex iqattgħu ftit jiem ta' mistrieħ. Tkellimna ma' Joe Muscat mill-Gozo Tourism Assosciation fejn sosteni l-ewwel indikazzjonijiet qed juru li d-domanda għall-akkomodazzjoni f'Għawdex kienet tajba ħafna. Aħna għandna indikazzjonijiet li l-akkomodazzjoni f'Għawdex kellha domanda tajba għal dan il-perjodu illi issa stabbilixxa lilu nnifsu bħala perjodu importanti wkoll fil-kalendarju turistiku u qegħdin ninnotaw anke issa f'dawn il-jiem fil-Għawdex stess jiġifieri hawn attività qawwija ta' viżitaturi illi ġew Għawdex. Muscat spjega wkoll li b'konsegwenza ta' dan ir-ristoranti u postijiet ta' divertiment ukoll jaraw żieda fix-xogħol tagħhom. Ovvjament, apparti l-akkomodazzjoni, dawn it-turisti kemm barranin kif ukoll Maltin idawru setturi oħra fl-industrija turistika fosthom ristoranti u anke attrazzjonijiet turistiċi. Huwa spjega wkoll li din iż-żieda ta' turisti li żaru lil Għawdex kienet riżultat ukoll għall pjanijiet li wettaq il-Ministeru għal Għawdex flimkien mal-partijiet konċernati kollha. Grazzi għal dan id-djarju ta' attivitajiet għal żmien il-ġimgħa mqazza, Għawdex qed jibqa' popolari mat-turisti anke f'dawn iż-żminijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jixxandru fuq One permezz ta' One Play.